L-għada li l-Kummissjoni Ewropea qalet fit-tbassir ekonomiku tagħha li Malta se jkollha fost l-inqas rati ta' qatt fl-Ewropa fis-sentejn li ġejjin, ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li sal-aħħar ta' Mejju li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'5.8% meta mqabbel ma' Mejju tas-sena li għaddiet. Dan ifisser li sal-aħħar ta' Mejju li għadda l-ħaddiema fis-suq tax-xogħol f'pajjiżna qabżu l-218,000. Skont iċ-ċifri provduti mill-Aġenzija tax-Xogħol Jobs Plus jirriżulta li bejn Mejju tas-sena l-oħra u Mejju li għadda l-impjiegi fis-settur privat żdiedu bi 11,069. Iċ-ċifri juru l-ħaddiema fis-settur privat telgħu għal 168,512 ruħ, filwaqt li fis-settur pubbliku kien hemm ftit anqas minn 48,000 ruħ. Imqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra l-aktar żidiet kienu f'oqsma professjonali u xjentifiċi bżieda ta' aktar minn 2,000 ruħ u fl-oqsma tas-servizzi bżieda aktar minn 1,700. L-NSO żied jgħid li l-ħaddiema li jaħdmu għal rashom komplu jiżdiedu tant li f'perjodu ta' 12 xahar żdiedu bi kważi 1,500. L-istatistika turi wkoll waqt li s-suq tax-xogħol kellu żieda totali ta' aktar minn 11,900 ruħ, fl-istess waqt il-persuni qiegħda naqsu b'122 ruħ. Joħroġ ukoll li s-suq tax-xogħol kellu wkoll żieda ta' kważi 1% fil-ħaddiema rreġistrati b'xogħol part-time. Mir-rekords amministrattivi tal-Aġenzija tax-Xogħol joħroġ ukoll li f'Mejju li għadda il-ħaddiema li kellhom impjieg full-time u part-time żdiedu bi kważi 10% u telgħu u qabżu id-29,000 ruħ u ftit aktar minn 35,000 oħra kellhom part-time biss bħala x-xogħol regolari tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.